Is-sena 2022 kienet sena impenjattiva ħafna għal ħaddiema tad-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali. Matul is-sena salvaw il fuq minn 1200 qattus, kif ukoll 500 kelb mit-toroq Maltin u Għawċin. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġejja Sajd spjegat kif il-ħidma ta' dan id-dipartiment hija waħda kontinwa u li ma tieqaf qatt. Tkellmet dwar kif matul din is-sena ġew adottati mijiet ta' klieb u qtates li ġew salvati mill-istess dipartiment. Din is-sena biss salvajn iktar minn 500 kelb u 1200 qattus. Ħana hawnhekk niddependu ħafna anke fuq il-pubbliku sabiex isir ir-rehoming u jiġu adottati dawn l-annimali sabiex nagħtuhom ċans ieħor. Din is-sena kienet sena pjuttost pożittiva għax ġew adottati iktar minn 400 kelb u iktar minn 400 qattus. Minnaħa tagħha d-Direttur tad-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali, Patricia Azzopardi, spjegat kif bosta mill-qtates li jiġu salvati mit-toroq wara li ssir telefonata normalment ikunu fi stat ħażin fejn dawn jingħataw il-kura meħtieġa. Spjegat kif wara li dawn jinġabru jingħataw il-kura u jiġu msewwija sabiex b'hekk tiġi kkontrollata aħjar il-popolazzjoni tal-qtates. Jitennit l-importanza tal-iċċippjar kemm tal-klieb iżda anke tal-qtates u kif wieħed għandu jażel li adotta minflok jixtri. Jekk tista' ma tixtrix dejjem tadotta. Hawn ħafna santwarji għandhom ħafna klieb, ħafna qtates sbieħ, għandna qtates kittens vera jkunu ħelwin, jiġifieri l-importanti l-aħjar li ma tixtrix imma tadotta. Barra minn hekk importanti wkoll li meta jkollok kelb, meta ġib kelb, importanti li tiċċippjah. Jekk għandek qattus l-istess, tista' tiċċippjah ukoll. Teżisti, orrajt, tgħidli mhix il-liġi biex tiċċippja l-qattus, imma still, jekk inti tiċċippjah u għall-ħars ħarġlek barra u xi ħadd sabu, dan għandek il-microchip, għandek l-informazzjoni kollha u anki jekk jiġbuh l-animal welfare jista' jingħata dritt lis-sit u jerġa' jingħaqad mas-sit. Sostniet li meta wieħed jiċċippja l-annimal domestiku tiegħu ikun qed jagħmilha aktar faċli biex f'każ li jintiliflu jirritorna għandu f'każ li jinstab minn xi ħadd.